Meta wieħed isemmi baċir numru 6 tiġi f'moħħu r-relazzjoni bejn Malta u ċ-Ċina. Meta nbena dan il-baċir kien fost l-ikbar fir-reġjun u għall-ekonomija Maltija kien ifisser ħafna. Ix-xorti għal żewġ Ċiniżi li ġew jaħdmu fuqu kienet differenti, dan għax tilfu ħajjithom f'Malta. And Mr. Xi and Mr. Gu, they came here in late 70s as two members of these hundreds of engineers who came here for the construction of the number 6 dry dock. Xu miet minħabba inċident u ġu kawża ta' marda fatali. Il-qraba taż-żewġ inġiniera għażlu li jidfnuhom f'Malta biex bekk inkunu xhieda li l-proġett li ħadmu fuqu kien komplut u barra minn hekk jingħataw rispett mill-Maltin ukoll. Is-sibt 35 sena wara saret ċerimonja fiċ-ċimiterju tal-Addolorata fġieħ il-memorja ta' dawn iż-żewġ Ċiniżi. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien fost dawk li attendew għal din iċ-ċerimonja simbolika. Huwa ppreżenta bukkett fjuri fuq il-qabar ta' dawn iż-żewġ inġiniera u stqar li din l-okkażjoni hija xhieda ta' relazzjoni tajba bejn iż-żewġ pajjiżi. Dik kienet l-ewwel fażi fejn pajjiżna rid l-għajnuna u saba u issa qegħdin fil-fażi ġdida moderna fejn sew ċina u sew Malta it-tnejn żviluppati sew, però qed jagħmlu negozju bejniethom li jgħin liż-żewġ pajjiżi.